Waqt il-programm Dissett, id-deputat Prim Ministru Fearne qal li jekk ikun elett mexxej tal-Partit Laburista u għalhekk Prim Ministru ta' Malta se jagħmel ħiltu biex jassigura li l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jissaħħu. Fearne qal li se jagħmel dan billi jipprovdi r-riżorsi kollha meħtieġa biex l-istituzzjonijiet jaħdmu b'mod aktar indipendenti u effettiv. Id-deputat Prim Ministru Fearne semma fost l-oħrajn li jrid jara li l-Pulizija, l-FIU u l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jingħataw dak kollu meħtieġ biex jagħtu l-aqwa servizz lill-pubbliku u mingħajr dewmien esaġerat. B'aktar trasparenza u b'separazzjoni ċara bejn il-Gvern Eżekuttiv u l-istituzzjonijiet, isem Malta jerġa' jingħata l-ġieħ li jixraqru barra minn xtutna, sostna Fearne. La darba nibdew dal-proċess, mbagħad inkunu nistgħu mmorru barra l-pajjiż, fl-Ewropa, mill-istituzzjonijiet, mal-Manival, mal-Parlament Ewropew, mal-Kummissjoni Ewropea u lil mill-Ewropa u nerġgħu nqajmu reputazzjoni ta' Malta f'għal dak li xeqilha. La darba jibdew riformi f'Malta, jiena ngħidlek, iva, kapaċi nerġgħu nibnu r-reputazzjoni tagħna b'mod internazzjonali. Fl-istess programm id-deputat Prim Ministru qal li jemmen illi l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinħatar b'vot ta' 2/3 tal-Parlament biex jevita illi l-poplu iħoss li l-Kummissarju ikun ta' nofs u mhux tal-poplu kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.